Huwa fil-fatt lettur anzjan fid-Dipartiment tat-Turiżmu fl-Università li se jkellimna fuq biex ngħidu hekk kulitna navelut fl-Ameriki nafu bih ħafna, kulħadd jaf bih prattikament, imma soltu nistudja minn aspetti differenti, aspetti letterali. Id-Dipartiment tal-Malti fil-fatt xi snin ilu kien għamel konferenza kbira u studja minn aspetti differenti. U kif qalilna li għandu din taħdita x'joffri fuq li tinna navelut fl-Amerika. Imma minn dal-aspett li kien aħna tafni għax mhux is-soltu. Ġifieri għajjimna ċertu kurzità. U allura ħanħalli fidejk għandu b'dewjet uħorġ f'tliet kwarti u wara ma ikollna ċansi xi kwarta biex nistaqsu u nagħmlu l-interventi tagħna. Fidejk Noel. Grazzi George. Grazzi. Mela, George kif xeħet il-link hawnhekk ħajlilkom l-aspettattivi. Naħduha biċċa qabel ma naslu ċertu konklużjonijiet. Bla dubju ta' xejn, Mark u x-xogħol ta' Mark, Adrian u x-xogħol ta' Adrian, irid noqgħod ħafna attent xi ngħid għas-sempliċi raġuni illi din mhix se tkun diskussjoni fejn ħa nittratta iżgħet minn kollox il-lingwa jew l-aspett letterali huma xi ħaġa li interessa lili bla dubju ta' xejn hija l-ikel. Allura f'dan il-kuntest li qed nipprova nagħmel qed nipprova nifhem kif Juan Mamo qiegħed iħaddem il-lingwa biex appuntu jikkomunika ċertu elementi illi meta wieħed jirrifletti ftit fuqhom jinduna s-saħħa tal-ikel u kif l-ikel huwa vuċi oħra illi bih permezz tiegħu aħna nistgħu nitkellmu. Allora li ġara kien iżgħet minn kollox Adrian u jiena konna fuq programm darba nitkellmu u nħarsu lejn ċertu elementi. U minn dak iż-żmien mhux innamrajt imma pjuttost qattaj ftit ħin naħseb iżjed fuq in-natura tal-kitba nnifisha. U l-ġara kien, u ma nafx kemm hawn minnkom li intkom familjari mal-kitba ta' u li tinna navelut fl-Amerika. Imma kważi kull paġna illi tqelleb b'xi mod jew ieħor hemm referenza għall-ikel. Allura li ġara kienu żewġ affarijiet. L-ewwel ħaġa li għamilt kien illi, allura ħanispjegalkom ftit il-metodoloġija li qed nuża. L-ewwel ħaġa li għamilt huwa appuntu li provajt niġbor l-ikel kollu li qed jissemma. Dak mħabba l-interess tiegħi. Hawn minna forsi ma jafux x'inhi l-bamja, imma l-bamja mhija xejn ħlief ħaxixa li din jisemma ġenaw għandkom żaru aħmar, u minflok il-bżaru aħmar qiegħed u għal-isfel din tikber bil-kontra dal-fuq. Kienet din kien bl-Ingliż ngħidu l-okra, okay? Din għadek is-sib tixtieq speċjalment minn ħwienet ta' barranin, imma f'Malta naf biss b'żewġ bdiewa illi għadhom ikabbruha. Ġifieri għandna ċertu elementi li bla dubju ta' xejn ma' żmien intilfu, allura mill-aspett ta' storja, bla dubju ta' xejn hemmhekk Juan Mamo jista' jixħed ħafna dawl fuq dawn l-aspetti, imma llum ma nixtieqx li nkellimkom fuq dawn l-affarijiet. L-ewwel ħaġa li għamilt huwa li meta taqrahom, meta taqra il-referenzi kollha li għandu vis-à-vis l-ikel, joħorġu 4 temi partikolari li huma pjuttost interessanti. Fil-verità din hija tkun diskussjoni tal-erbati nistgħu nsejħulha. Dawn huma l-ewwel 4 temi illi joħorġu b'mod ċar. L-ewwel nies għandek l-ikel u kif juża l-ikel bħala mod ta' kif naħdu pjaċir. Bla ta' xejn qed juża l-ikel bħala xi ħaġa fundamentali li hija pjuttost qed nitkellmu fuq l-ovju. Qed nitkellmu wkoll fuq l-ikel u l-biża' ta' dak illi tiekol jew l-inkwiet ta' dak illi tiekol. Aħna nafu li meta nieklu law inti għandek l-ewwel tħares, ix-xom, it-tiem u jekk jogħġbok dawn kollha inti tibla. Ġifieri il-proċess mentali li inti tibla fl-aħħar mill-aħħar se jkun l-aħħar proċess illi inti jista' jew dan is-sostnik jew inkella jagħmilek id-denni. U l-aħħar fattur li fl-opinjoni tiegħu li żed importanti hija din il-vuċi sikta li għandu l-ikel. Ġifieri l-ikel hemm tifsiriet li wieħed jista' jabbina mal-ikel mingħajr biss m'għandu jgħid ħafna fuq il-prodott innifsu. Allura dak kien l-ewwel ħaġa li nkwadrat il-ħsibijiet tiegħi. Imma mbagħad meta provajt norganizza l-aspetti kollha li kien hemm, l-indurajt u li reġgħu ħarġu 4 temi oħra f'dan ir-rigward. U appuntu dak li nixtieq naqsam magħkom. Ġifieri fil-waqt li qed ngħidulkom żommu f'moħħkom naqra dawn l-4 temi. Ġifieri l-ikel huwa fundamentali, l-ikel għandu tifsiriet li wieħed jista' jorbot ħafna affarijiet magħhom, għandek l-ikel illi fost affarijiet oħra jista' jnisser ukoll
ċertu beżat, ġifieri f'daw l-erba' kuntesti hemm ukoll dawn it-temi. U dan hija li nixtieq nesplora magħkom. Hemm erba' temi u nistgħu nibdew bl-ewwel waħda. Ma lejn qed ngħid, u din naħseb hija waħda mill-iżjed sempliċi illi meta taqra il-Juan Mamo mingħajr dubju ta' xejn kulħadd jista' jasal għal dawn il-konklużjonijiet. Imma xtaqt naqsam ftit minnhom magħkom biex f'każ li jkun hawn xi ħadd jien m'għandix ċans li naħdimhom daw, bla dubju ta' xejn sal-aħħar ta' din ħad toħorġu biżjed temi intkom stess, speċjalment li intkom esperti f'dan rigward, din hija xi ħaġa li ma tqisix li fil-verità ħateħnoq dak kollu li wieħed jista' joħroġ minn Juan Mamo. Ma l-ewwel ħaġa li laqtitni li Juan Mamo ħafna drabi qed juża l-ikel biex jispjega aspetti tal-identità Maltija żed minn kollox, imma anke dik barranija. Bla dubju ta' xejn qed nitkellmu fuq bħalma tafu intkom fuq kittieb illi bla dubju ta' xejn ħadem ħafna fuq ċertu dikotomiji, is-Sinjur u l-Fqir, il-Barrani u l-Malti, it-tajjeb u l-ħażin. Hemm dawn id-dikotomiji li kollha jiċċelebru b'modi differenti, bi stili differenti, fosthom ukoll permezz tal-ikel li jista' jkun li nħarsu lehom ftit. Ma nafx hekk innotajtux. Ħankun pastas. Nsellem il-Lolvin Vella li naf illi ma jemmix l-ebda skuża għal din. Imma ma nafx għax innotajtu ma kelma skużi ħara. Juan Mamo qatt ma jiktibha. Imma jagħmel puntini. Jagħmel 4 puntini. Imma għandu ma nafx kemm il-parti fejn jitkellem fuq l-ippurgar tan-nies jew fuq il-porok. F'sitwazzjonijiet li huma intenzjonati, f'sitwazzjonijiet li mhumiex daqshekk intenzjonati. Imma bla dubju ta' xejn il-Malti minn daqs dawk affarijiet l-espressjoni tagħhom nerġa' niskuża lil innifsi għall-lingwa, ngħidu lak dak laqqas biss jifhem fil-ħara. Qed nkunu pastażi, imma kollha titbiss ma nafu eżatt mhux qed nitkellmu. Immaġinaw għandna proġett u dal-proġett huwa kif wieħed juża l-ħmiġ tal-bniedem biex fost affarijiet oħra jagħmel. Imma l-problema hi waraw naqra dan mit-sena ilu l-aħwa, ma jistgħux isibu Maltin biex jaħdmu magħhom. Li bażikament hija l-istess sitwazzjoni li għandna llum. ċertu servizzi fejn ma tistax issib Maltin biex jaħdmu miegħek. U kif tarafhom mill-ħmieġ. Għalfejn araw naqra kif l-identità kulinari qed tiġi abbinata mal-ħmieġ. Skużi għax tajdu l kif ġi bdejt inti. Bdejna bis-sew mal-ewwel. Araw naqra kif dan qed jgħidulhom hawnhekk qed tiddiskutu kif sa jsibu lil xulxin minħabba n-nuqqas li hija pjuttost tandaħ. Imma fil-verità x'qed tgħidilna. Juan Mamo, waħda mill-weġġat il-kbar tiegħu, dimek kienu ukoll fil-ħsieb tal-poplu ġwejjed. Illi fil-verità daw talqu minn hawnhekk wieħed arma u żarma. Dan espert fl-armar u żarman. Espert hawnhekk, imma New York, da. Imma minn għalih li d-dinja iddur miegħu. U mhux hu biss imma kaħbib tiegħu. Anke ħbib tiegħu. Għandek dan element fejn l-ikel u l-ħmieġ fost affarijiet oħra il-porok jidru ma nafx kemm il-darba. Li tidher ukoll pereżempju il-problema ta' dieta varjata. Li inti pereżempju tinstat tal-fejn għax kilt ħafna bajtar tax-xewk. Mek m'għandekx għażla, dak sa tiekol. Mela l-ewwel tema hija din. Bla dubju ta' xejn ħaġa toħroġ sabiħa, ordinna f'żgur li intom diġà kitbet fuqha, l-element tal-irġulija, l-element tal-unur. Imma anke l-Malti, il-Malti li jfotti. Il-Malti pikus. Il-Malti l-lest li jaħsel l-urġulija tiegħu, pereżempju billi tista' it-te. Tgħidli mhux vojt, ejja. Jiena mpattijilek, xi kultant ċuċati ma nirħlew. Fuq dawn iċ-ċuċi miflok naħsbu fuq affarijiet importanti u din oħra waħda mill-weġġat ta' Mamo, li dal-poplu ġwejjed għandu limiti u dawk li kienu qed jiggvernaw fuqu kienu jissodisfaw lilhom infushom ma jaqbiż dawk il-limiti. Hawnhekk għandna ta' oħra imma anke x'kapaċità għamel. Ir-raġel l-importanti illi jaf kif jaqla lejxin tiegħu.
għawra kol ma naqsam maqom huma biċċiet żgħar m'għandniex għalfejn naqraw, imma pereżempju ta' taħt. Tinduna rġajna bid-demel, jaf il-demmel, imma żepp minn kollox da jaf rabbi il-fniek, allura jaf dan għandu bl-Ingliż ngħidulu breadwinner. Jiran kapaċi jgħix familja. Issa jekk hux jsir sinjurada jew pitada huwa argument ieħor. Imma hawnhekk għandna l-element ta' kif qed iħarsu lejn in-nisa li din jgħixu f'soċjetà patriarkali. Il-mara illi sa ċertu punt m'għandix pożizzjoni pubblika. Ir-raġel jopera fil-pubbliku, mamur il-każin, joħroġ għall-kaċċa, jagħmel dal-affarijiet kollha. Il-mara tmur għand il-furnar, tmur tixtri minn tal-ħaxix, il-ċina hija d-dinja tagħha, miżjed minn kollox l-ikel huwa d-dinja tagħha. L-fatt li l-mara taraf kif iżżomm familja kontenta, il-mara li taf tħaddem il-flus, li taf għandna s-silta gustuża ta' meta Gretz tmur tixtri daħden l-Amerika sewwa, tmur tixtri ma' tal-ħanut. U din qed tinnegozja miegħu biex tara kif ħaġġib il-patata kemm jista' jkun birħis. Imma jekk kienet taf eżattament fuq x'qed titkellem. U dan li qed tibela l-patata u minn qed tgħidlu mhux qed tgħaddi minn il-labra. U ma jifhmux, u titla', imma terġa' tmur lura. Ma d-darba mhux biex tinnegozja l-patata, mhux biex tinnegozja l-bakkalja. L-abbiltà tal-mara illi appuntu issostni l-familja u din hija silta minn. Is-silta l-oħra kif diġà tennejt dawn huma sempliċi huma l-vera mal-ewwel tinduna bihom hemm xejn moħħdu warahom, imma Juan Mamo qed tiddaħħal ukoll l-importanza tar-ritmi kulinari hekk kif kienu ddattati mill-Knisja. U dawn narawhom kemm f'Malta ma żed minn kollox, pereżempju fl-aħħar fis-silta ta' meta tippreparaw biex itejġu l-Indri u l-arusa tiegħu qabel dawn eventwalment ikollhom dik id-disgrazzja. Qed tiskantaw il-kappellan għandu ma ġiex. Ma il-kappellan irid imur jieħu sipil tal-ħut. Minħabba li kien hemm ritmi id-dettati mill-Knisja ta' x'qed tisir, speċjalment mas-sajjieda. Hemm dawn l-elementi li mingħajr ma trid tkun intelligenti ħafna, tista' jibdew joħorġu b'mod ċarġur meta tiekol ċertu ħelu. Inti għandek kun narta dawn għadhom qabel 1958 ir-ritmi kulinari għadhom marbutin ma' għandek narta erba, narta ġimgħa, narta sibt. Nar il-festi primarji tal-Knisja, l-Avvent u r-Randan. Inti ma tistax tiekol pereżempju lattiċini, ma tistax tiekol prodotti li huma magħmula mill-ħalib, ma tistax tiekol laħam. Meta nitkellmu fuq sawm u astinenza, dawn aħna suppost bħalissa għaddejjin jiem il-forma tiegħek tistgħu tindunaw kemm hemm sammu astinenza. Imma hemm dawn l-elementi li fil-verità jiddettaw ħafna affarijiet. Fil-fabrika għandek il-Indri, il-ġadbu, x'qegħdin jagħmlu qed jomodu l-ħobs u jwaħlu s-santi. Imma din qed jaħsbu wkoll il-kalendarju li jiddetta li jibdew skont il-festa jindunaw. Meta ħajibdew isumu jew le. Skont il-festa tal-qaddis, jiġri kalendarju. Hemmhekk x'inqatalhom meta kienu hemmhekk l-qampjena li kienet tiddetta wkoll ir-ritmi ta' kuljum. Meta titlob, meta torqod, meta toħroġ, l-Angelus, meta taqaf tiekol, għandek dawk ir-ritmi kollha sintendi l-Amerika daw tilfuhom, ma ċertu elementi li ma stawx jitilfu, għax għażlu li ma jitilfuhomx, bħal pereżempju meta fil-fabrika iżommu żejt biex jixelu l-mużbieħ jew inkella biex iwaħlu jomodu l-ħobż biex iwaħlu l-ħobż is-santi mal-lokja ġorrokna fejn kellhom tagħhom li jibdawha mal-flimkien. Vedutu xejn ir-ritmi u l-proibizzjonijiet reliġjużi jibqgħu hemmhekk. U fl-aħħar mill-aħħar ukoll għandna dan l-element ta' kif li kien qiegħed jiġi użat ukoll biex juru illi dawn hemm element ta' nostalġija, element ta' memorja, element ta' nostalġija u fost affarijiet oħra l-bżonn illi jiġi lura. Hawnhekk għandna hemm bosta eżempji. Jien kont qed nagħmel tintellagħhom l-istat biex qed nistgħu taqraw ma' l-paġni qed nuża l-paġinar hemmhekk biex tkunu tafu bih dwar minn fejn qegħdin jittieħdu. It-tieni tema hija wkoll pjuttost
ovvja. Meta tara, u issa d-tema li kien hemm ħafna slides fuq mhux ħanqod sejjerek, diskutu eventualment it-temi l-oħrajn huma żjed. Fl-opinjoni tiegħu huma ħafna iżjed importanti. Li jagħmel ukoll l-awturu u din naħseb li tħossuha eventwalment kif appena nurikom ftit eżempji. Isu jservi li kell lill-karattri. Imma ma jħallihomx jikluh. U jagħmilha b'intenzjoni li pjuttost qiegħed jinformak bħala qarrej x'inhuma x'inhi d-dieta kulinari ta' dawn in-nies. Pereżempju, ġagbu biex jiċċajta magħhom wara ikla kbira qabel ma jitilqu minn Malta, iżda din ommu sajret l-istuffat tal-bamja. Bħalma tafu intkom ħadet naqra żbaldin u tafat ħaxix oħra, alright? Illi din tagħmillek ħafna deni. U dan miskejn sa satejn wara kien bżaqqu tuġaw u mara neħħi kollox u id-deskrizzjoni hija waħda ara u naqra. Il-ħmieġ, rġajna il-ħmieġ, alright? F'dan il-każ, dan qiegħed jgħid, issa jilla nitlaq. X'ħan nitlef? U bażikament li qed jagħmel u qed tiġiel lill-karattru jaħseb. Imma fil-verità, lajt teħċansi sajru, lajt teħċansi du, allura l-list normalment jagħti listi. Juan Mamo jagħti listi, dik l-Inglis ngħidu qisha ma' Schengen Fire din, ġibru waħda fuq waħda, jsemmiha waħda fuq waħda, mingħajr ma jtik nifs. Imma fil-verità, inti taħseb naqra fuqhom u mal-ewwel jagħtik oħra. Dan huma din hija t-tema fejn fl-opinjoni tiegħi il-kliem li jew għal-inqas anka l-użu pereżempju tal-aġġettivi li huwa nieqes. Jgħidlek biss x'inhu l-ikel, imma ma jgħidlekx pereżempju ifuħ jew jinten, ħelu jew mor. Fil-fatt huma ftit is-sitwazzjonijiet fejn jagħmilha din u nitkellmu ftit fuqha. Dan huwa eżempju ieħor. Naħseb l-aħħar waħda hija l-vera kostuża fejn tibda tara li dawn in-nies minkejja li telqu minn pajjiżhom l-aġir tagħhom għadu bażikament dak illi telqu bih. Il-larinġ, fil-ġuħ x'ħat tagħmel inti. Laqas jixtiequ jikluh il-larinġ, ma jafu ma jistgħux jikluh il-larinġ. Għalfejn għax dawn irridu jisibbu. Jiġifieri is-serq ħajwassalhom hemmhekk. Dan huma il-mod ta' kif anka Juan Mamo qiegħed jipprova jispjegalna minkejja l-ignoranza tagħhom, jekk tippermettu li nuża l-kelma, xorta qegħdin jippruvaw jifhmu il-kuntest il-ġdid illi fih kienu qegħdin joperaw. Fl-opinjoni tiegħi din hija waħda mill-isbaħ temi illi hemm fil-kitbiet. Din hija sitwazzjoni fejn Juan Mamo, speċjalment waqt il-weġġat tiegħu, ma jaqbax jirreżisti il-fatt illi jinfatam minn mal-karattru. Il-karattru waqt li jkun qed jitkellem f'mumenti minnhom tinduna illi f'daqqa waħda hemm metamorfosi. Juan Mamo jidħolu fil-karattru tgħidux u qed jagħmlu l-karattru għandkom raġun. Sa jitkellem bl-ma trid jitkellem għandkom raġun. Imma li jiġri illi juża l-ikel u fih waqt li qed juża l-ikel u qed jesprimi id-diżappunt, qed jesprimi id-dwejjaq tiegħu, speċjalment vis-à-vis minnu dan bħala nazzjon, minnu dan bħala poplu. Waħda minnhom hija din illi hija interessanti għal bosta raġunijiet għal dawk li jafu l-kitba. Dawn jiddieħqu bihom in-nies tal-fabrika, grupp ta' Amerikani li kienu qegħdin jaħdmu ġo fabrika, jiddieħqu bihom. U daw ħassew illi din ma kienitx ħaġa tajba li għamlu, bħal speċi dan ħabbadhom li mallem biex iġorru sejf tqil u ta' Malti li huma jitlu fis-7. Sa' 7:30 iġorru s-sejf, ix-xogħol lestejnieh, kulħadd sieq fuq sieq u aħna. U daw qed jiddieħqu bihom għax daħlu għal xi ħaġa li ħadd minnhom ma kien kapaċi jagħmel.
Allura ħasbu li il-Maltin ħasbu li fost affarijiet oħra mhux fħabba din l-abilità li għandhom ċertu drittijiet, għandhom ċertu jeddijiet, u eżempju minn kollox żgur li mhux xi ħadd li jitħaq bihom. Li huwa interessanti hu li daw qed jiġġieldu fuq it-tew. It-tew ukoll, speċjalment ġewwa Boston, it-tew huwa sors ta' rivoluzzjoni, huwa sors ta' liberazzjoni mill-ħakien. Imma fl-istess kontest għandek daw l-istess Amerikani li wara li tefawlhom dan it-tip ta' likwidu ġotte biex nerġgħu naqgħu fuq l-ewwel argument li kellna daw fetħuhom, għarret kulħadd jiġremmu law jara fejn sa juża fejn ħajjistrieħ. Dawn telgħu fuq is-saqaf, immaġinaw it-travi, u għadu jħarsu lejhom u jiddeħqu bihom minn hemm fuq. U dawn huma l-paralleli li qed joħloq ukoll Juan Mamo biex jiddeskrivi il-kolonjalist u l-poplu ta' taħtu. Fejn minn fuq qed taħares lejhom dan tiddieħaq b'daw l-azzjonijiet illi qegħdin iseħħu. Imma iżjed minn kollox x'jiġri. L-Amerikan ukoll fis-sofistikazzjoni kollha tiegħu, Juan Mamo f'daqqa waħda jidħol fiha u jispjega bid-dettal u anke b'termini xjentifiċi x'tip ta' affarijiet tafgħu fit-teħ. Pa dak li qallu mhuwiex importanti, imma wkoll qed jgħid illi allura l-Amerikan kapaċi jasal għal ċertu konklużjonijiet illi il-Malti laqqashom ġagbu ma' nexxiela. Hom ġagbu tefa' pjanta oħra mal-bamja u din kważi qatlitu. Waqt li kienet kontenta u ferħana bħalahom illi ħadha ħsieb it-tifel tagħha qabel ma telaq minn Malta. Laqqas biss kien it-tabib spjegala, it-tabib. Ġifieri rġajna l-intellettwali, rġajna l-edukat. Jaf x'ġara sew u qed jispjegala x'ġara sew. Hawnhekk għandna l-Amerikan illi qed jerġa' jispjega x'ġara sew, mhux il-Maltin. Imma naħseb illi l-isbaħ waħda hija din fejn din hija l-wasla lura mill-Amerika, is-sorpriża kienet il-vera sabiħa, allura xtaqu li jagħmlu ikla. Il-Malti jħobb jiċċelebra bl-ikel, daw mal-wasla lura riedu li ssir ikla. U li ġara kien li fil-waqt li għandek l-om li qed ħeġġeġ biex imorru jġibu l-ikel li hemm bżonn ħalli jagħmlu l-ikla speċjali, dan huwa li ben il-ħalleġ ġejn lura sa ċertu punt. Imma fil-verità, Juan Mamo juża l-istess dialett, juża l-istess persuna u juża l-ikel anka bil-mod figurattiv tiegħu biex jgħid illi f'Malta għandna issa. Din tista' tfisser li f'Malta jikber ħafna ġdur u jikber ħafna basal u jikber ma nafx x'isem jiżjed. Imma fil-verità qed jgħid ukoll illi f'Malta għandek dal-poplu il-laqqas biss qiegħed jaraf il-madmat li għaddej minnu. Kontenti bil-trikki-trakki, kontenti barma u zarma, itanna nofsu zana bandalori fil-pjazza ta' qoddim l-Knisja, kontenti b'dawk l-affarijiet, imma ħafna affarijiet iżjed importanti hawnhekk qed nitkellmu il-bidu tas-seklu 20. Żmien ta' tibdil b'saħħtu għandek titqabel hawnhekk għandek is-7 Ġunju, il-21 qed titil fil-Kostituzzjoni, qed tibdil fil-Kostituzzjoni, hemm dawn l-elementi kollha, li nisaħħu. Illi bla dubju qegħdin jinkwetaw mhux bi ftit lil Juan Mamo. U l-aħħar tema hija din fejn naħseb illi Juan Mamo wkoll ipprova jagħmel għax l-opinjoni tiegħi illi hemm dawk il-momenti fejn permezz tal-karattri tiegħu ukoll iġelna insiru parteċipi fl-ikliet li jservi. Waqt li qed tiservi lill-karattru, sa ċertu punt qed iservi lilna wkoll. Is-sabiħ fi Juan Mamo li ma tantx insibuh f'kitbiet oħrajn, ili anke saħansitra kważi jagħti ir-riċetti. L-eżempju għal dawk li jiftakru, l-eżempju ta' meta daw jixorbu xarba birra tajba,
jiskru xarba sintendi tal-birra tiġi mħallsa minn żewġ Amerikani illi ħasbu illi daw la jibdew jonħru ikunu jistgħu jikbu biċċa mużika vera innovattiva u l-Malti basta jixrob il-birra. Sa jiġri ma jiġrix, dik hija storja oħra. Imma li qed jiġri wkoll li dan mingħand min kienu xtraw il-birra u x'naf jiena huwa Grieg. Mediterranju, allora daw, il-Malti qed jara skuża l-espressjoni kif sa jfotti lill-Grieg. U viċe versa, il-Grieg qed jara kif sa jfotti lill-Malti. U dan jagħti deskrizzjoni, għalma użar jagħti deskrizzjoni ta' froġa kif tagħmilha hawn Malta. U jisemma ħafna affarijiet fosthom ukoll daw jitfawlu l-asluġ illi dan sawwathom għarrajt biċċa ġilda u daw ħakkika il-ġilda u tafaħħilu wkoll biex jikolla, ġifieri kif taħsel l-unur tiegħek bħala raġel u jgħidu fl-istess kapitlu jgħidu li din tagħna ħatgħaddi fl-aħħar mill-aħħar tagħna tal-Maltin ħatgħaddi. Ġifieri anke l-argument tagħna u tagħhom jiena u intkom hija xi ħaġa li tipperfettwa lilha nnifisha f'din il-kidba. Pereżempju, waħda minnhom li hija sabiħa huma referenzi lejn ix-xogħol ta' Bonaci, il-ħanut tal-ħelu ġewwa l-Belt Valletta dan qiegħed jiftakar, imma raw naqra f'dan il-każ jibda Juan Mama jibda juża ċertu aġġettivi biex ukoll għall-immaġinazzjoni tagħna, biex aħna wkoll naslu biex ngħidu iva tajba jew le mhix tajba. Ġifieri sa ċertu punt din hija stedina biex aħna nsiru parti mill-eżerċizzju tiegħu. U naħseb illi wkoll waħda miż-żbieħ ġejna hawn nisfel paġna 446 fejn għal darba oħra qiegħed qegħdin jofdaw għadhom kif ġejru, għadhom kif waslu. Ma nafx hekk kienu tajtux imma il-kelma kaf mela bejn il-bidu, bejn it-tluq u l-wasla hemm żewġ prodotti li kważi qatt ma jissemmew bejniethom. Ġifieri x'inhu morru l-Amerika. L-ewwel wieħed huwa l-imbit qatt ma jissemma. L-imbit fl-ebda kapitlu mill-mument ta' kif jitilqu minn Malta sakemm jerġgħu jaslu Malta qatt ma jissemma. Il-prodott oħra li qatt ma jissemma ħlif eċċezzjoni waħda huwa l-kafè. Il-kafè jissemma qabel ma jitilqu minn Malta u jerġa' immedjatament jiġi msemmi kif appena jaslu Malta. Minkejja dan kollu hemm referenza moment minnhom ta' diskussjoni bejn tnejn il-karattri Amerikani, iż-żewġ spetturi li qegħdin jaraw dawn minn fejn ġabu din l-idea ta' dal-proġett kbir li bdejna l-ewwel slide bih, u daw qegħdin jiddiskutu ġo kafè ġewwa New York. Qatt ma hemm referenza li l-Malti qed jixrob jew imbit jew qed jixrob il-kafè ġewwa New York. Allura iżjed minn kollox hawnhekk Juan Mama mhux b'mod intenzjonat jew le, jien naħseb illi hemm pjuttost intenzjoni ċara fiha din. Qiegħed b'mod kontinwu ukoll jiddistingwi l-aħna u l-intom. Riflessjonijiet għandha ħafna. Imma naħseb li iżjed waħda li tinteressa lili hija din fejn b'mod kontinwu naħseb xi ħaġa li toħroġ b'mod ċar speċjalment marbuta mal-ikel hija din id-dikotomija bejn is-suċċess u l-falliment. B'mod kontinwu. Jew għandna l-ikel jew m'għandniex l-ikel. Jew għandna biċċa xogħol tajba nistaqgħu nħaraw lejxin minnha, jew kellha mejtin bil-ġuħej ħanaħdu biex immorru lura. Għandna l-ikel, għandna dejat biex nagħmlu l-flus, allura f'dak ir-rigward nistgħu nkunu sinjuri, għal kien hemm dik il-ħolma li nsiru sinjuri għadek u possibbli, imma għandek ukoll is-sitwazzjoni li l-aħħar fejn inti għandek din id-tbatija illi daw kienu għaddejjem minnha, tbatija li wara kollox kienet kollha marbuta mal-ġuħ. Jiġifieri is-suċċess jew il-falliment ta' din il-mawra ta' daw il-karattri
fil-kitba ta' Juan Mamo, meta taħseb naqra fuqha, hija kollha msejsa fuq kelma waħda, ġuħ. Jew taqta' l-ġuħ, jew tbagħat il-ġuħ. Jekk taqta' l-ġuħ tibqa' fejn inti, jekk tbagħat il-ġuħ bħalma ġara fil-każijiet fejn hawnhekk mhux qed ma rejthomx pereżempju, hemm elementi fejn turi l-urġulija, fejn dawn qed jgħidu jiena ġemmajt 4 soldi waqt li kont qiegħed hawnhekk u mhux ħanitlifhom. Ħanerfa' kollox, ma ġara xejn, ħafna ħasbu li morru l-Amerki u niġu lura, ħaniġu lura b'xi karozza sabiħa, ma ġara xejn minn dan, imma fil-verità il-fatt li l-umiltà Juan Mamo jemmen ħafna wkoll f'dal element tal-umiltà. U hemmhekk l-irġulija huwa tipprova jgħidilhom lill-irġiel l-oħra li inti mhux tisraqilhom it-teħ. Imma taċċetta l-fatt li għamil żball u hemmhekk il-falliment mhux biss taċċettax mill-falliment tista' terġa' tikber. Allura għandek daw is-sitwazzjonijiet kollha fejn la darba torqomhom kollha flimkien l-element kontinwu huwa dejjem marbut mal-ikel. Grazzi. Mistoqsijiet, riflessjonijiet, nippakjaw nistgħu mmorru naf li issa ħafna minnkom il-ġuħ. Xejn? Mark? Jien da suġġett interessani ħafna. Kont ħerqan ħafna għal-lecture u fil-fatt ħriġ bost elementi li huma interessantissimi. Naħseb li kif Mamo għandek fejn tistudjah fil-wisa fuq diversi livelli fuq diversi disciplini. U jien ukoll għamilt eżerċizzju bħal tiegħek fejn qed noqgħod nara iżewġ riflessjonijiet għandi l-ewwel nett forsi anke taf tgħidli xi ħaġa dwaru, jien naħseb meta naraw dak li jgħid li kienu jiklu Mamo fi żmien, speċjalment, anzi probabbilment l-underclass u l-proletarjat. Ikla li mhijiex dik li aħna n-namit tal-ikel Malti, dak li nbijaw il-turisti, dak li jagħmlu x-chefs meta jagħmlu deconstruction tal-kannol fejna fih. Il-mumma kienu jieklu affarijiet li laqas biex nafu bihom, xi potu f'dewwex jibda jsemmi l-bamja bħalma semmejtin. Jiġifieri naħseb bħala storja soċjali interessanti naraw x'kien il-menu iktar tipiku tal-underclass minn Malta jew tal-fqir li kien ħafna minnu. U għandi suspett jien li kienet tikla li kienet pjuttost veġetarjana, ħafna iktar plant-based milli laħam iċ-ċanga naħseb ma tissemmix. Darba, jissemma ħafna laħam abjad li pofli, kutiġiġ, imma mbagħad għandek novella ħallin ta' t-tiġiġ, it-tiġiġ kien jinsteraq bħala xaġa li rari jista' jkollu. U jieklu ħafna offil, imsaren, jisemmi l-imsaren għalja ħazzabbar, kien għu jgħamil l-imsaren. Anka l-Belt Valletta. Eżatt, Mbagħad ħaġa li toġobni ħafna f'Mamo u li naħseb inti għallu dejta li għalli l-aħħar, hija li Mamo retem il-ġuħ. Il-ġuħ huwa kontinu. U il-romanz huwa kollu ħars u ċassar lejn l-ikel. Hemm xenqa, pereżempju l-Grik qed iħares lejn il-pasti u jiddeskrivjhom dak il-mod naħseb hemmhekk hemm studju anki letterarju eventwalment jista' jsir dwar ix-xenqa kontinwa li hemm u x'tista' tfisser din ix-xenqa. Jiġifieri li inti qed tħares lejn xi ħaġa li jew hija lilin minn dak li tista' tilħaq jew forsi ħadd tiddefinik b'mod differenti anke soċjalment. Fil-fatt hemm novella oħra xejn mill-Għadda ta' Santa Marija fejn bidwi li jmur biex iħallas il-qbiela lis-sit tiegħu da joffrilu t-te u l-kejk, C-A-K-E, u jsemmihom hemmhekk ukoll ta' Bonaċi. Jiġifieri bħalli tiekol kejk huwa xi ħaġa fejn tiggradwa soċjalment fejn tibda tiekol il-ħelu li tixtri minn Bonaċi u mhux il-ġidra, il-qara u anki l-ħut irqiq tal-sardin, bakkalja u l-ġova. U nħu gost li għandek il-passjoni għall-ikel ta' Mamo tal-Mandin, jiġifieri għax huwa suġġett li kontili biex xi darba niddiskutih jew nisma' dwaru. Grazzi. Prostu grazzi ovvjament. Mela bla dubju ta' xejn għandna bżonn li nibdew inneħħu dan il-mit ta' kċina monotona,
ċina f'ira, ma jien naħseb li l-Malti bil-ftit għaraf jagħmel il-ħafna. U naħseb li fost affarijiet oħra ġifri anka saħansitra għandna kodba tar-riċetti l-ewwel wieħed li qed fuq jiena jew sa fejn nafu s'issa l-ewwel tip li ġie ppubblikat. B'riċetti ħafna minnhom Maltin għalkemm hemm influenza b'saħħitha Ingliża dan huwa l-ktieb ta' E.L. Vella ġie ppubblikat fl-1894 jismu l-ktieb tal-Ċina. Dan hemm 3 edizzjonijiet, l-aħħar edizzjoni tiġi pubblikata fl-1936. Meta appuntu koddilna ftit qabel konna kif nibdlu l-ortografija tal-Malti. U meta tħares lejn x'qiegħed jiġi preparat tindumna mela dan għandu l-traduzzjoni hija gustuża ħafna. Fl-introduzzjoni jgħid u dan huwa miktub għal dawk it-tfajliet Maltin illi sajru għal dawk is-sinjuri esse kapitali li ma jafux jaqlu bajda. Imma din hija miġbura, din il-kollezzjoni hija miġbura ukoll bl-għajnuna tal-mara tiegħu. U fosthom hemm nagħtu każ pompa li hija t-torta tal-lampuki. Fenek la Campagnola, anka il-terminu bil-Taljan fenek la Campagnola. Hemm studju tal-lingwa il-mindil pereżempju, li aħna ħafna drabi nqisuh li huwa li għaxi sarvetta, fil-verità il-mindil li dik ix-xibka illi torbot magħha l-istonku mal-muskoli taż-żaq. Illi inti minna din mbagħad kont tista' tużagħha biex tagħmel il-kemm ma tistax tiġi ġemma bħalissa. Illum dina li xtruha dan huwa laħam mimli falda biex tagħmel il-falda. Falda mimlija sewwa llum issib tal-plastik, xibka tal-plastik u jlibsu lilek fiha. Bla dubju ta' xejn ir-riflessjoni tiegħek hija l-vera importanti u għamminti li hemm bżonn li nkissruha. Kienu qegħdin jiklu ħafna bil-kwantità mhux bil-fors. Mhux bil-fors. Imma naħseb illi kienu jarfu kif jużaw anke l-element tal-istaġuni illi f'mamo toħroġ ukoll b'mod ċar. Ta' meta ċertu prodotti qed jidħlu jew l-istennija għal ċertu prodotti. Ġifieri hemm dak l-element illi bla dubju ta' xejn huwa importanti. It-tieni element li naħseb li huwa importanti li u li wkoll xiera illi wieħed jistudjah naqra iżjed hija din il-gaze, din il-ħin kollu anka ngħixu mill-lum għall-lum. Instaddejt għax kilt ikla bajtar tax-xewk. Għalina mhijiex xi ħaġa, imma din anke saħansitra fil-gwerra narawha illi anke mir-riċerka li għandna, pereżempju l-Ingliżi li kienu jiflu jisilqu minn ġo l-Eliqi, ma kinux jikluh il-bajtar tax-xewk għax mhix xi ħaġa tal-kultura tagħhom. Imma l-Malti kien jidħolu meta tisirqulek il-bajtar tax-xewk, naħja minn rasek li jidħlu l-Ingliżi jisirqulek il-bajtar tax-xewk. Imma jieklu kemm ħafna minnu, imma kienu jistaddu. Allura fil-kitba ta' Mamo taraw koll l-arfien ta' kif wieħed ifejjaq lillu nnifsu meta tinqala din il-problema. Il-konsum kbir ta' ħobs. Erġajna li ma jużax hawnhekk Mamo hija l-kelma kumpanaġġ. Li pereżempju f'ċertu kitbiet oħra fl-Illi ta' Żejr pereżempju l-kelma tintuża. Fejn qed jirreferi għal dak kollu li jittiekel mal-ħobs. Jista' jkun illi sta taġagbu taħara x'tkun trid hija wkoll din dak kollu li qed jitlef il-Malti, illi seta' jiekol il-Malti, illi fil-verità minħabba sitwazzjoni kienet jgħix fiha. Ma kellux dik il-possibilità illi jduq, imma kif qed tajt inti, kif qed tajt tajjeb inti dana kienu jrabbu t-tiġiġ, kienu jrabbu l-fniek, fl-okkorrenza tal-pulizija nsibu kwantità ta' seq ta' kemm fniek u kemm tiġiġ ħamiem. Jisparaw fuq il-ħamiem pereżempju kienet xi ħaġa normalissima. Anka fil-kitba ta' Mamo daw qed jiftaħru illi dawn daħlu l-belt u tawhom permess li jisparaw fuq il-ħamiem u kemm kien hemm ħamiem qatluh. Imma anke l-istess argument ta' dawk l-erba' sinjuri li finalment joħolqu dak il-problemi kollha ġifieri għal dawk li huma minħal qormi. U hawnhekk naħseb illi Mamo qed jirreferi għal spazju vera interessanti l-għalqa
Jien fejn qod jiena kien magħruf bħala parti mill-laqgħa li fi żmien l-ordni din laqgħa kull ma kienet spazju kbir fejn kienu jitħadmu wkoll ħafna nisa. Ġifieri għandna dokumentazzjoni ta' listi ta' nisa li qed jiġu mħallsa għal xogħol qegħdin jagħmlu fl-għelieqi illi dan l-ispazju huwa bejn kif appena tidħol ġewwa ħall-Qormi San Bastian jiġri fejn mill-pavi semmek jgħidu li kien jidħol l-ilma. F'ċertu postijiet kien jidħol l-ilma. Ma f'dik l-erja kollha patila saħalluqa, hemmhekk saħan sitra anke fi żmien l-ordni kien hemm razzett ta' ħnieżel. Fid-dokumentazzjoni kollha qed hemmhekk. Imma iżjed minn kollox hija t-trobbija tal-fniek u tat-tiġieġ. Imma wkoll l-insib. L-insib biex wieħed jiekol. Mhux kaċċa u insib fil-kuntest iżjed viċin tagħna, imma l-kaċċa u l-insib biex wieħed imur. Imma araw nara kif jinbidlu nitkellmu fuq kultura imxenna biex tikol iċ-ċanga. Imma inti tiekol laħa, imma mhux ċanga. Imxenna biex tikol ħobs abjad. Għalfejn għax inti ħobs ismar tiekol. Illum qilbna kollox taħt fuq illum għal ħobs ismar li tidħalas iżjed flus. Imma hemm din l-aspirazzjoni illi permezz tal-ikel inti kol ħobs abjad, jien kol ħobs ismar, normal naf fejn ngħidu xejn il-xulxin. Jien naf li inti l-buttijak huwa ħafna iżjed font mill-buttijaj. Ma naf fejn ngħidu xejn il-xulxin. U naħseb illi Juan Mamo dik il-vera jħaddimha b'mod il-vera sabiħ. U nispera illi xi ħaddin fil-verità jistudja. Prost. Jolqodni ħafna dal-punt li għajjimt inti u anke komplom jew Mark fuq l-kejl ta' kollox huwa l-ikel. U biha jidher li Mamo kien qed jipprova juri l-istat verament primittiv ħanejtek li kien wasal fih il-Malti. U allura nuqqas ta' kultura, eċetera, eċetera. Li tgħix biss ħajtek biex tiekol u jerġa' jkollok it-tfal sewwa li jerġgħu jagħmlu l-istess rutina tal-ħajja. Xi ħaġa dwar dak li qed fuq il-nuqqas tal-inbit u tal-kafè. Naħseb għaliex hemm rabta kbira mal-kultura Ingliża. Allura fil-kultura Ingliża hemm iktar it-te dejjem u hemm iktar il-birra. U dawn huma tnejn li jisemgħu ħafna fil-ktieb. Kontrast ma' dawk. Naħseb li ġejja prinċipalment mill-kultura Ingliża. U l-aħħar ħaġa li tgħid hija jiena dejjem jolqotni il-Mamo li qiegħed inċert minnu nnifsu. Għax Mamo qed jipproponi bidla kbira. Sewwa bħala anke bħala Dimekja. Imma fl-istess ħin jaf u moħħu mistrieħ bil-kultura illi hemm. Jiġifieri jixtieq jimmaġina sitwazzjoni aħjar, imma jibża illi ma jirnexxilux jasal għalija, għandu d-dubji. U din tolqot, pereżempju, meta jitkellem fuq l-għana. U favur l-għana bħala ħaġa tal-pajjiż, imma fl-istess ħin huwa aħħaġġajt meta jgħaddu jgħannu u veru. U jibder ridikola. L-ikel Malti ġieli jagħmel hekk ukoll. Meta għandu l-ikla fil-familja, meta jabbada qiegħda tinnamra l-tifla Għaddiju l-unur, ma kien veru xejn. Hemmhekk jibda jiddeskrivi l-ikel li qiegħda taqleb l-om. U jagħmel kummenti bħal dawn, anke bnadi oħra jgħid ikel fqir imma huwa sinjur ukoll għax naturali. Jiġifieri kull darba għandu din Naħseb dawn il-paralleli vera
il-veru ħarġu mod kontinju interessani ħafna wkoll il-mod ta' kif pereżempju jħaddem l-ikel daw l-inċert qed jgħid lill-mara u mustembaħ u ċċaqlaq u nbidel u ħu azzjoni sir involuta. Imma fl-istess ħin kif qed tgħid inti daw fil-waqt li qed jipprova ħares lek. Bħal meta nagħtu każ għandek jingħad li għandek soċjetà pjuttost klostrofobika, speċjalment fl-irħula iżjed minn kollox. Fejn imma għandek tas-sabiħ fejn in-nisa jistgħu jingħaqdu flimkien, għandek dik il-Ingliż female solidarities. Fejn in-nisa jiġu flimkien biex jgħinu xulxin ħalli jimxu l-qudiem u saħansitra jaslu biex jieħu għanijiet illi normalment ikunu assoċjati mal-irġiel. Imma iżjed minn kollox, u mbagħad għandek daw is-sitwazzjonijiet fejn moħħa lesta li tħalli l-minestra mela qalbet lil kulħadd, imma l-minestra tagħha lesta tħalliha tiksaħ biex tisma' x'qed tagħmel il-ġara. Ġifieri fil-waqt li qed jgħidilha x'qed tagħmel hawnhekk, min-naħa l-oħra qed jgħidilha ġifieri hemm dawn naħseb li hemm bosta minn dawn il-mumenti. Anke meta tidħol fit-tliet tema tiegħi fejn ngħid illi qisu jippostied il-karattru filli ħallik titkellem fl-ibda waħda, ġifieri ħa l-aċċent, ħa l-kliem, ħa kollox. Imma jużaħ ħabta l-motu maniera li qed jgħajru ignoranti dawn, ġifieri hemm daw id-dikotomiji li jiena daw kemm missejt naqra fihom. Il-romanz tiegħu stess, il-kitba tiegħu qiegħed jagħmel kritika qawwija lir-romanzi li kienu jinkitbu kemm il-darba sewwa. U fl-istess ħin kemm il-darba juri inċertezza fuq il-mod kif qiegħed jiktabu. Ġifieri, din naħseb li ħaġa li tagħmlu kbir insomma, għax huwa maqbud f'dilemma u qiegħed jiddeskriviha wkoll din id-dilemma. Ma nafx hekk kienu tajtux l-affarijiet iż-żbieħ li semmi Mark ma nafx kienu tajtix. Ħafna drabi huma l-affarijiet tissib il-belt. Tbassi titkellem fuq iż-żerrek. Iż-żerrek il-ħanut tiegħu kien il-Furjana qabel ma tidħol. Strata Sant'Anna l-ewwel ħanut tiegħu kien hemmhekk, imma mbagħad il-ħanut ieħor ta' żerrek kien ta' Sliema fejn imma intom ġu tgħidula x'issa tlift kien hemm l-Square Deal qabel fil-kantunier qabel ma titla' l-Manuel de Mac Street. Fil-kantunier hemmhekk eżatt illum ma nafx hemm ħanut, hemm xi ħanut ieħor ma nafx hemm. M'għandix idea x'hemm. Hemmhekk kien hemm Simon Inglot tal-makeup fejn mur normalment jien. Ma xejn, kif qed tindunaw. Hemmhekk Żerrek ukoll kellu l-ħanut tiegħu. Imma mill-familja ta' Żerrek hemm ħalqor minn ukoll li apparentament minn dil-familja wkoll hemm storja fejn by the way għandna riklami ta' Żerrek, jiġifieri dan għandna storja sieħa għandna bilkemm għandna żied informazzjoni fuq Żerrek iżjed milli għandna fuq Bonaci. Minkejja li Bonaci kellu u l-familja ta' Sallum tagħmel għada fis-settur tal-ħelu. Imma anke kif juża il-belt bħala sa ċertu punt kważi qisu Herbert Ganado. Fejn qed jgħid isma' hawnhekk fejn huma l-istandards il-ġodda, imma dawn l-istandards il-ġodda mhux bil-fors huma tajbin. Qed jieklu sandwich u jixorbu l-martini fi Pjazza Reġina. X'qiegħed jiġi. Ġifieri hawnhekk għandek ukoll din tal-inkwiet ta' progress imma element kbir ta' nostalġija u ta' romantiċiżmu. Imma il-ħġieġa tal-pastini illi xorta waħda minn kelli qed narahom jien daw qatt ma jista' jkun bir-rieħa. Kollox bir-rieħa, ngħix bir-rieħa. Però jiena naħseb li dan kollu li konna qegħdin ngħidu, jiġifieri anke il-punt ta' partenza fl-opinjoni tiegħi tal-nonna Venut huwa propju il-ġuħ, allura l-ġuħ marbut mal-ikel. Għax inti ma titlaqx minn pajjiżek ma qegħdin naraw issa ħafna nies ġejjin hawnhekk dawn li ma jitilux coverage u l-istess kienu għamlu dawn il-povri, fl-opinjoni tiegħi povri, li titlaq tinqata' mir-roots tiegħek. Il-ħabib tagħna qal il-fatt li dawn kienu nies bil-ġuħ u allura għandek lack of culture. Le, definitely le. Għax culture awtomatikament la inti qiegħda ġew grupp se jkollok kultura. Issa jien fl-opinjoni tiegħi m'hemmx kultura li aħjar jew hekk jew li għandek ġerarkiji iva. Imma kultura dik li jinġor jien miegħi fil-fatt ta' nġarrew ġol-Ameriki. Il-kultura definitely kienet hemm minkejja li dawk kienu nies qiegħed ngħidulhom bil-ġuħ. Ġifieri l-kultura tagħhom
definitely ma nistgħux nagħmluha. Id-dubju li semma l-ħabib tagħna hawnhekk li kellu Ġwan Mamo, naħseb jiena f'kull wieħed waħda minnhom. Jiena anke jekk naspira li jiena rrid nasal hemm, naf li jiena waqt li ħanqedha naspira li nasal hemm, naf li se jkolli ħafna ntoppi biex wasluni hemm. U ma nistax noħodha for granted li dak li naħseb li huwa l-aħjar anke t-tifel tiegħi bil-fors se jiġi aċċettat minnu u iktar aċċettar miċ-ċirku li se jkun iktar minn jien u se jkun fih. Ġifieri dawn iċ-challenges naħseb għalhekk qegħdin ngħidulhom forsi dubji, ġifieri iktar kienu challenges f'moħħu milli dubji. My very modest Jien opinion. naħseb il-kelma ġuqa fil-wasa tagħha anka ġuħ fil-ħsieb, ġuħ fl-edukazzjoni, ġuħ ta' għarfien, ġifri inti immaġna titlaq minn hawnhekk u li żed ħaġa, li żed idea brillanti li għandek, li tagħmel dal-proġett bid-dranaġġ. U dik telqet minn Malta l-idea, l-idea telqet minn Malta. Għandek min li qed taħares lejn rġajna l-belt u r-raħal li jipprova joħroġha b'mod ċara kemm xi kultant forsi tfixkel meta ma wieħed jitkellem fuq il-belt u fuq ir-raħal speċjalment din l-Amerika, ġifieri għandek anke l-Malti li qed jaspira li issa sar ukoll Belti. Belti ġifieri mhux iżjed mill-Belti tal-Belt Vallett imma Belti fil-kuntest ta' New York illi dana qed jara binja illi millu mal-għada hemm bniet. Meta hawn Malta saftet ilu konna għadna nitkellmu fuq din, ġifieri biex tagħmel binja għaddhom snin. Ġifieri dan naħseb kien ukoll il-culture shock illi huma kellhom. U jien naħseb illi pruvaw, jien naħseb nkunu ma kunx qed nagħmlu ġustizzja ma dawk Maltin lanqas illi kellhom dan kuraġġ illi appuntu jmorru lil hinn u jippruvaw jesperjenzaw dan kollu. Sa kemm fir-realtà kienu kapaċi jħadmu dawk l-opportunitajiet li sabiħa hija meta Grazz tmur tixtri tal-ħanut ma tal-ħanut. Din hija belt kosmopolita. Fejn anka l-bejjeħ qed jgħid imma jien kif jista' jkun ma' din ma nasax biex niftijem. Għandek Grieg, Italjani, Franċiżi, ġej minn kullum kien. U daw b'xi mod ieħor ninnegozjaw. U ma' Grazz tgħidilha x'tgħidilha kelma bl-Ingliż u taħsbek li ma tafx titkellem bil-Malti u tkellmek lura bil-Malti. Ġifieri anka din il-qabża imma meta jiġu lura. Għax inti taf tgħid erba' kelmet bil-Malti u tngħid bl-Ingliż. Issa sir sofistikat, għax tal-belt jagħmlu dal-affarijiet ukoll. Jilab dawn l-affarijiet, naħseb jilab tant sabiħ dawn l-affarijiet li la darba tibda taqrah tibda tħoss li dana kull faċċata tibterġa' tqelleb faċċata oħra trid tara appuntu se jiġri. U anke il-mod ta' kif jgħin il-qarrej li jindikalu mifħabba qabżet li jagħmel li naħseb il-ħsibiet tiegħu xi kultant jisfukaw li l-om infushom stess, tant kemm qed jiġri b'moħħu, tant kemm irid jgħidilna stejjer, tant kemm irid iddaħħal affarijiet, tkun tgħidilna isterġgħu morru lura jekk tiftakru kapitlu 5 fejn jiena iddiskrivejtilkom din is-sitwazzjoni. Ħankompli fuqha issa. Illi fil-waqt li jista' jkun illi qed jiżviluppa il-plott tiegħu, naħseb illi bl-istess mod iżomm lill-qarrej anzjuż bl-antiċipazzjoni ta' u issa xi bil-faxit li tkollha. Jiġifieri ikun kidbu u tant ikun jixtieq forsi anke jiżviluppa l-ħsieb, jiżviluppa l-ħsieb. Ekku. Stat nagħmel kumment żgħir dwar it-tifsira ta' kultura li kont qed nitkellem fuqha jiena, imma kont qed nitkellem fuq kultura Sofistikata. Kont qed nitkellem fuq meta għandna ċerta kultura, jiġifieri għax kultura għandha ħafna tifsirijiet. Sewwa, kollox jista' jitqies bħala kultura. Jien naħseb li tista' titkellem fuq il-kultura tan-nemel jew tan-naħal. Sewwa, ukoll. Imma huwa ċar li Ġwan Mamo l-iskop forsi prinċipali tiegħu bil-ħtieb kien li juri l-istat verament baxx ta' għarfien u f'ċerti paġni, pereżempju, meta jġib in-nisa qegħdin jieħdu l-lottu, jgħidu kif qed jilagħbu l-lottu. Sewwa, u mbagħad hu jieqaf dik it-tattika tant tajba tiegħu
li kellem lilek li qed titħaq bihom, jgħidlek qed titħaq bihom mhux. Jgħidlek ma titħaqx meta tiftakar li n-nisa f'pajjiżi oħra qed jiġġieldu għal-vot u mhux għal. Aħna nistidu l-Dipartiment tal-Istorja illi bis-serjetà ħares lejn dan id-dokument biex appuntu anka mad-Dipartiment tal-Malti. Naħseb illi wasal iż-żmien illi fil-verità nistudjaw nara bis-serjetà għax dan huwa żmien ukoll li jinteressani wkoll fi Ħwan Mamo, dan huwa żmien fejn għandek ċaqliq demografiku enormi f'Malta. Fejn qed jikber il-Ħamrun pereżempju, qed tikber il-Marsa, fejn għandek it-tluq tan-nies dawn mhux in-nies biss qed jitilqu lejn New York, imma għandek ir-raħħala tagħna, l-bdiewa tagħna li qegħdin inħarsu lejn il-belt bħala il-post tal-opportunitajiet. Iż-żgħażagħ li wkoll bħalma nitkellmu fuq iż-żgħażagħ tal-lum tagħna li qegħdin inħarsu lil il-mixtajta tagħna, qegħdin jagħdu l-opportunitajiet qegħdin x'imkien ieħor. F'dak iż-żmien min ma kellux il-kuraġġ li jagħmel hekk li jitlaq, immaġini titħalli kultura sħiħa tiegħek warajk. U titlaq x'imkien ieħor li ħadd tasal xahar u nofs ieħor sakemm tasal hemmhekk, jiġifieri sakemm tiġi biex tasal inti din qed taħseb li ħaddieħ biżżejjed ikel u fosthom ukoll il-porok biex jaslu l-Amerika. Jiġifieri anke l-fatt li inti għandek dan it-traġitt huwa minnu nnifsu diġà problema. Li kollu naħseb meta naqra dan il-romanz huwa li speċi huwa mimli kontradizzjonijiet waħda f'waħda. Li mhumiex nuqqasijiet ta' Mamo huma l-kontradizzjonijiet tal-ħajja, ġifieri għandi mistoqsija għalik. Inti u taqraħ ir-romanz ħadd l-impressjoni li Mamo qiegħed jiddokumenta il-kultura popolari, ġifieri l-iskop dikjarat jgħidha ripetutament huwa dak li semma Manuel. Ġifieri qed jiddikjara illi mill-Malti ma jistgħux jibqgħu jgħixu b'dan mod, ma jistax ikun. Speċi aħna rridu nħarsu lejn il-belt, lejn l-infrastruttura tal-belt, lejn l-edukazzjoni, lejn dak li qed jiġri fil-pajjiżi essenzjalment insomma Ewropej u fl-Amerika għax hu f'da sens għandu dik il-kultura ċara ħafna, ma fl-istess ħin ma nafx ħadd l-impressjoni li hu bħalma Manuel Semmalana bħalma jrid jiddokumenta l-għana, jrid jiddokumenta d-dialetti għamillek footnote bil-lista ħassejt li qed jipprova jiddokumenta għandna kważi bħala l-folklorista, l-etnografu li ġie mill-Eġittu allura teħares lejn Malta jisu minn barra u diġà strat jirrealizza li dawn l-affarijiet għad jispiċċaw li r-romanz tiegħu inti se tgħid lil Simon għandna bżonn niddiskrivu narsu bħala dokument storiku. L-bita xejn naħseb illi ir-raġuni li ħarġu darba teni hija appuntu minħabba illi ħassejt illi dan qed tikellimni tal-mod u maniera, qed tikellimni b'lingwi differenti permezz tal-ikel f'erba' sitwazzjonijiet differenti illi naf li kemm Mark ħadem ħafna fuqhom, speċjalment l-ewwel tema, Mark inteħdim fuq l-ewwel tema, anke fuq it-tieni tema, mhux qed ngħidlek m'għandux fuq l-oħrajn. Imma naħseb illi t-tnejn l-oħrajn huma t-tnejn li huma iżjed tal-qalbi. Minħabba li naħseb huma aspetti illi Ħwan Mamo jħaddhom tal-mod u maniera speċjalment meta hu jieħu il-persona tal-karattru nnifsu u bejn brabja, bejn disprament, bejn bxewqa. Qiegħed appuntu jiddokumenta dan kollu. Xi ħaġa li forsi ma nafx kemm hawn minnkom tafu x'ġara fl-1930 viżavi ċertu wieħed ġej minn New Zealand kien kuljum ħols, dan kien konsulent agrikoltura illi ġib qabbat mill-Università ta' Cambridge biex jagħti serje ta' taħdidiet fuq l-aspetti agrikoli moderni illi kienu nisaħħu fit-tletinijiet. Bażikament dan huwa il-parallel ġifri Ħwan Mamo qed jiżviluppa dawn il-ħsibijiet u dan fil-31 qiegħed hawn Malta, ċoja kien fit-traġett tiegħu lejn Malta waqaf Malta u l-Gvern Ingliż saqsih jekk hux possibbli li jagħmel diskussjoni fuq l-istat tal-agrikoltura f'Malta.
U dan għamel taħdita il-palazz, il-belt, kienu mistednin fost l-iżjed nis importanti u ħassieba u nis li huma involuti fis-settur. U dan fost affarijiet oħra baqa' skantat kif din il-gżira li hija parti minn kolonja ta' imperu, wieħed mill-imperi, stajt il-fabrika industrijali tad-dinja, u daw għadhom qegħdin jaħartu moħriet tal-linja b'xafra tal-ħadid. Dan għadu qed jiskanta kif qed nużaw tip ta' mos u ta' naċ li daw titfalhom ħafna imma lura jroddu l-vera ftit. Qed jiskanta kif m'hawnx jew il-ftit li hawn il-baqar mhumiex qed jiġu użati għalħalli kollu inti qed titma' biex dawn tuħu l-laħam minnhom huma fil-verità dana fil-verità ma tqabbadnieh ukoll li kun l-ambaxxatur għal Maltin fl-Awstralja ma li ġara li dan kif wasal miskejn marat u miet. U miet miegħu ukoll in-numru ta' artifatti illi Vincenzo Bonello taħ artifatti puniċi illi taħ bħala rigal biex dawn jitwaslu fl-Awstralja ħalli dawn ikunu bħala ringrazzjament ikunu jistgħu jitpoġġew f'mużew hemmhekk. Li hu sabiħu illi fl-istess sena il-karnival iwassal biex jagħmlu 4 karrijiet biex iwaqqgħu għaċċajt din is-sitwazzjoni u sitwazzjoni oħrajn fosthom hemm il-fnik li mhux l-istorja tal-lum ngħiduha darba oħra. Imma tagħna hemm pereżempju x'qed jiġri billi abdaw il-Malti libsu l-irjus ta' ħnieżel pereżempju. Dik hija l-istess sena meta ġiet ukoll allura kostitwita l-liġi tas-satirika li inti ma stajtx iddaħħaq ċert pereżempju bil-politiċi għax dawn nagħmlu farsa sħiħa bil-politiċi. Imma daf Adrian, din hija sitwazzjoni fejn qed jgħid qed ninbidlu, qed nintilfu, dan qed jara daċċaqliq demografiku tan-nies li qed jitilqu mir-raħal qed imorru l-eqreb lejn il-belt. Dawn qegħdin jaraw mhux il-moħriet bħala l-futur imma l-mazza u l-inkwina. Dawn qegħdin hemm dan iċ-ċaqliq enormi. Hemm din ix-xewqa li jien nikol ħelu ta' Zerrek, li jien nikol ħelu ta' Bonaċi. Mhux illi nagħmel xi ħaġa d-dar u noħodhan tal-forn. Hemm dan iċ-ċaqliq kollu illi naħseb illi Juan Mamo wkoll qiegħed jiddokumentaħ u naħseb qiegħed nerġa' mmur għal dak li qal Mark fil-bidu il-list li qed jagħti tal-asafar u li huma asafar li qed nikkaċċjaw. Tal-li ma bajt qegħdin nieklu, tal-li ma safar qegħdin nieklu. Hemm dan it-tip ta' dettall illi jekk mhux nħarsu leħ fil-wasa tiegħu naħseb illi sa nkunu tlifna ħafna affarijiet u fl-opinjoni tiegħi wieħed mill-aqwa dokumenti li għandna fuq apparti dokumenti uffiċjali naf il-Blue Books tal-Ingliżi pereżempju biex nara x'qed jiġi importat u x'naf jiena. Imma għandek dokument il-vera sabiħ fejn jagħti ħafna u ħafna listi. Mhux qatt innotajtu ma tantx jirrepeti. Jekk isemmi l-Babbuġ darba, ma jerġax isemmih darba oħra, ma jaħlix ħin fil-vojt jirrepeti lilu nnifsu, allura kull darba qiegħed lilek jitimak xi ħaġa ġdida. Dejjem qiegħed jitimak xi ħaġa ġdida. U jagħmilha b'mod araw l-ewwel ikla qabel it-tluq u araw l-ikla l-oħra li preparaw għalija, iġielek taħseb, iġielek ix-xomm. Għal dawk illi huma tal-età tiegħi forsi jiftakru. Il-lommi tnitte fis-senduq id-dar, illum fejn tara, ir-rieħa ta' jew li d-dawallu t-najnon u d-dar, jew li toqtol il-fenek id-dar, u x-xomm ir-rieħa tal-intern. Dawn huma kollha esperjenzi li nitlu fejn. U daw iġelek u jistiednek illi dawn tibda xommhom. U sa ċertu punt saħansitra it-tema. Allura jistiednek ħin kollu jniggess l-immaġinazzjoni tiegħek u tiegħi. Impressjonanti darba semma n-noċi. Li il-noċi muskat għandek aromat. Il-kafe kif tridu. U jsemmilek l-affarijiet l-oħra tista' tieħu mal-kafe. U ma nafx hekk kienu tajtux, imma ma jsemmix iċ-ċikwejra. Illi għal dawk kollha li jaħsbu li ċikwejra xi ħaġa tradizzjonali, ċikwejra mi xejn ħlief sostitut għax inti m'għandekx flus biżżejjed biex tixtri l-kafe. Dik kull ma hi. Imma morru lura dak li kienet jgħid Mark qabel, x'qegħdin nagħmlu qegħdin nerġgħu niskopru minn ġdid, qegħdin nerġgħu nivvintaw minn ġdid. Dak illi ħdimna tant
biex naħarbu minnu sta f'daqqa waħda niglorifikaw. Fej kont ixtri fenek ċuċata, issa tmur anta ma nafx ta' min, jagħtik let biċċidek u tajlux għaw biex ġejsi. U tħallas ta' 4 tifnik. Ta' zarmuċ. Mark, Senjur. senjur. Jina nħoss dak li għandek miktub hemmhekk li kien huwa il-kejl ta' kollu. Suċċess jew falliment. Jina Tieħdu pjaċir. u qegħdin ngħixu llum. Pereżempju, hekk tara l-aħbarijiet tal-lum speċjalment, fuq xiex qegħdin nitkellmu, fuq l-għoli tal-prezzijiet. Kemm l-aħbarijiet kemm il-minuta jingħataw kuljum x'qegħdin ngħidu wkoll, x'għamilna? Pruvajna nikkontrollaw il-prezzijiet. X'qegħdin ngħidu wkoll li forsi l-ikel il-ħobs abjad huwa llum tgħidu forsi iktar irħis minn ħobs ismar. Il-paralleli ta' Juan Mamov naħseb li f'kollox jew fil-maġġoranza tagħhom nistgħu ngħidu li qegħdin narawhom ngħixuhom illum. Jien ngħidlek li kien forsi kultant profetiku. Għandek ukoll jekk tista' tgħid tħares lejn l-Industrial Revolution li dak iż-żmien. Illum għexna l-Industrial Revolution sekli wara kienet suċċess jew falliment. Erġajna morna traskurajna l-bidja. Illum x'qed jiġri ġalaqwa Ewropa tagħna qegħdin naraw li għandna bżonn li jekk ma jkollniex ikel għax l-importanza tal-ikel. Iva, l-ikel jiġġieldu gwerer għall-ikel. Jiġifieri kien profetiku, ġifieri l-importanza tiegħek li tissemmi l-ikel f'dan ir-romanz, żgur li hija ħatibqa' tgħix magħna. U speċjalment għandna bżonn li nħarsu lejha, ħalli ma ngħidux dak kien romanz, jiena ngħidlek dak kien strument ekonomiku, studjat, soċjali u tara l-importanza għax l-istorja tirrepeti ruħha u aħna ninsewha. Grazzi, għax issa konfermat li għandi ġob. Nibqa' nistudja l-ikel. Le, huma dawn huma l-affarijiet iż-żgħar li fil-verità fl-aħħar mill-aħħar l-ikel jaqqat imma l-ikel jista' jiffret ukoll. Mark, l-aħħar waħda? Fuq il-punt tiegħek u biex naqqat ma' punt lejġi interessanti ħafna huma riflessjoni tal-post mifsud. Nasb il-kohor ta' Mamo huwa li għadna qed niddiskutu issa u għadna ma nafux fejn se naslu mhux se naslu. Għax pereżempju anke fuq l-idea tal-kultura jgħid qal qed jiddokumenta, jien naħseb f'Mamo dik tensjoni bejn li hu għandu idea ta' x'inhu l-Malti, għandu idea tajba ħafna. Jiġifieri għandu idea ta' tradizzjoni, tal-letteratura, tal-folklor. Għandu idea anke tal-ħajja kosmopolita jiġifieri huwa bdem tad-dinja. U anke għaliex u kien fi stat ekonomiku fejn kellu jkun bdem tad-dinja, jiġifieri dan ma kienx avukat jew tabib, jiġifieri dan kellu jaħdem ilaqqat minn hemm u minn hawn. Però mbagħad fl-istess ħin bħal ma jgħid Adrian hemm dik it-tendenza li fl-aħħar mill-aħħar l-an tiegħu għal il-Malti isir kosmopolita, forsi anke jsir tik iktar Borgiż, isir tik iktar Ingliż, Amerikan, Ewropew, kontinentali. Imma qatt ma il-problema tagħna hija li kontinwament naraw dit-tensjoni bejn żewġ istinti, ġifieri li jiena Malti u għandi storja u kultura kbira fl-aħħar mill-aħħar, imma li hemm bżonn nagħmel pass lilin, imma dal-pass lilin jaf ħajkolli nissagrifika xi ħaġa, ħajkolli naqgħad xajt, ħajkolli nixtieq ħaġa u mhux oħra. Il-pasta li forsi mi jixtieq, sanżomm u mhux se nżomm, eżatt. Li ma suċċess se jkolli, li ma falliment se jkolli. Did-dilemma, qed insemmi għax diġà semmejta, tidher ukoll biex fakkarili Adrian fid-djalett, pereżempju, l-użu tad-djalett. Huwa ktieb li nieħdu pjaċir għax kixef id-djaletti u uża d-djaletti. Imma fl-istess ħin, meta taħseb li l-aħjar persuna fosthom kien jismu Feliċ, ma jitkellimx id-djalett. Mela allura id-djalett għalkemm intuża u ntwera li jeżisti, fl-istess ħin jiġi wieħed minn dawk l-affarijiet li juru l-ignoranza. Li juru l-livell. Id-djalett huwa mażra fil-kitba tiegħu. Id-djalett iżommok milli
diffikultà li tartikola ħsieb intelligenti, anka ċajt il-namlu bejnietna, ċajt huma l-vera, daw biseta qed jiċċajtaw daw. Imma kif jgħidu ċertu affarijiet, naqbel magħkom jafhom. Di l-ambigwità. Żommu f'moħħkom li jiena mhix espert tal. Jixtieq jitjieb imma jibżal li jitjieb jew Per eżempju, juhu gost jiddokumenta l-born lease. Il-dialett tal-nis tal-Barklori u n-nis tal-Kottonera. Juhu gost imma Feliċ huwa l-eroj tiegħu speċi huwa l-uniku wieħed li ma jiġix lura. Għax Feliċ naħseb huwa l-uniku wieħed li rnexxielu jaraf kif jinfatam minn dak illi jirnexxa. li rnexxa huwa wieħed minn bin Malta li rnexxielu jinfatam minn Malta. Naħseb illi bl-istess argument ix-xogħol li għamilt inti fuq il-personaġġi kollha importanti li nsibu fi żmien. Ġifieri dan qed isemmi ċertu nies illi dak huwa dokument ieħor. Inti qegħdin fuq anke ma kien qegħdin fuqhom anka hemmhekk għandna dokumenti ieħor, il-livell is-saffi li hemm huma l-vera sbieħ. Jien kelli l-opportunità naħseb ftit fuq naqsam magħkom. Dokument li ġabbar ħafna nies, jissemmew ħafna nies li n-nies kienu jafuhom dak iż-żmien u li mbagħad u li kienu fost il-poplu ġifieri. Li bidlu, li ġabu wkoll bidliet jew profondi ċertu punt anke u beda jħossu jkun qrib jew viċin jew il-bot minn ċertu individwi li hu jsemmi anke l-kuntesti li fih u jsemmihom fihom ġifieri sa ċertu punt tista' tara wkoll l-opinjonijiet tiegħu viżavi ċertu l-individwi partikolari. Illi ma jistħix jgħidu, ma jistħix jgħidu. Grazzi. Thank you. Ħafna il-big knowledge tal-taħlit interessanti u diskussjoni interessanti aktar li nixxilek toblu. Kif qegħdin hawnhekk, nistaġilkom ukoll biex aħna l-Akkademja norganizzaw dawn it-taħdidiet fuq osma differenti tal-Malti, sa Ġunju għandna 3 taħdidiet oħra, ġvadna meta xi riklam. Ġifieri tajjeb narawkom ukoll għax tagħmlulna l-kuraġġ, ġifieri tajjeb ikunu taħdidiet fuq osma differenti tal-Malti. Okay, lela tajba u likla tajba li kulħadd. Thank you. Grazie.